ġimgħa u nofs daqsxejn itwal fil-verità biex naslu għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-elezzjonijiet lokali. Is-Sibt 8 ta' Ġunju Malta se tkun qed tivvota flimkien ma' 26 pajjiż membru ieħor, stat membru ieħor tal-Unjoni Ewropea. Illum intervista ras imbras mal-kandidat Jesmond Marshall. Jesmond Marshall, kandidat tal-Partit Laburista. Grazzi tal-li ġejt il-programm. Grazzi għal-istadni ġej minn Għawdex, twila insellem lit-telespettaturi kollha ta' TVM. Kif qed tgħix din l-esperjenza? Hija l-ewwel darba tiegħek li qed tikkampanja f'elezzjoni ta' din natura? Hija l-ewwel darba on this side of the equation għaliex jiena ħdimt ħafna elezzjonijiet, kont għal darbtejn l-aħħar żewġ elezzjonijiet tal-MP ma' Dr. Alfred Sant, mexxejna kampanja ġifieri. Id-differenza hija li meta tmur fuq in-naħa l-oħra tal-kampanja ovvjament se jidħollok iktar xogħol. Iktar pressjoni fuqek bħala kandidat? Ovvjament se jkollok iktar pressjoni fuqek ta' xogħol, nies jiġu jkellmuk, tibda tinaraf iktar milli kont tinaraf qabel, toħroġ timxi dak li waqfek u liħor kelmek u x'naf. X'inhu ma' differenza fil-verità? Inti qed li kont fil-kampanja ta' xi ħadd bħal Dr. Sant li kien mexxej tal-Partit Laburista, kien Prim Ministru, kien membru parlamentari Ewropew għal dawn l-aħħar snin. Ġifieri x'differenza tara bejn li qed tmexxi jew qed taħdem fil-kampanja ta' ħadd ieħor għal issa inti l-kandidat? Ara, meta inti għandek kampanja ta' ħadd ieħor, u mbagħad meta għandek persuna bħalma huwa Dr. Alfred Sant li jafu kulħadd jaf xi jsarraf. Hemm differenza mbagħad meta semmur jiena, sorry, li semmur naqbes in-naħa l-oħra tal-inkun kandidat u trid tibda mill-bidu nisma' tantx jafuk għalkemm jiena. Però inti trade unjonista, unjonista. Fil-ġenerali jafuk dak il-ħaddiema forsi tal-grupp tiegħek. Ma se tħabbat ruħek, mhux se tħallat ruħek ma' ex-Prim Ministru żgur mhux forsi. Imma għandek idea tajba ta' kif imur il-kuntatt man-nies? Ovvjament għandi. Hekk qed tagħmilha l-kampanja fuq bil-kuntatt man-nies? Jiena naħdem bil-kuntatti man-nies, jiena x-xogħol tiegħi dawn l-aħħar kważi 10 snin issa. Kuntatt man-nies kontinwu, jiġifieri mal-ħaddiema, kuntatt man-nies pensjonanti jiġu jkellmuni l-uffiċċju. Għandek dak il-kuntatt man-nies issa mħabbat il-bibien, niltaqa' man-nies il-ħin kollu u dik hija. X'inhu mal-ħsibijiet, x'inhu jgħidu in-nies, x'inhu mal-ħsibijiet tagħhom bħalissa? Ara, l-ewwel ħaġa li jaħsbu n-nies hija l-affarijiet li jorbtuhom personali. Jiġifieri x'qed jiġri fil-lokal tagħhom. Isma' l-lokal tiegħi maħmud, mhux jiġi l-nies fit-triq tiegħi. Però m'intix tikkontesta elezzjoni lokali, elezzjoni ta' kunsill lokali. Xorta ikellmuk fuq affarijiet lokali. Ġifieri ħankunu ċari, ħafna nies fuq l-Unjoni Ewropea mhux ma jagħtux kasa, imma jarawha xi ħaġa maqtuwa mir-realtà. Hemm il-burokrazija tal-Unjoni Ewropea li kultant ma tagħtix każ l-element uman tal-ħaddiem u Ma tibda tkellimhom fuq l-Unjoni Ewropea kif tolqothom, u mbagħad l-ewwel ħaġa li jgħidulek il-biża' mill-gwerer, il-paċi. Aħna pajjiż paċifist, bil-gwerra ħadd ma jirbaħ xejn, fil-gwerer ibati kulħadd u sissa sal-lum fl-istorja tad-dinja mill-gwerer kollha li jagħmlu jidher li qatt ma ssolvu għax kellek gwerer li spiċċaw bdew gwerer oħra biex nippruvaw insolvu l-ewwel gwerra mbagħad it-tieni gwerra u so on and so forth. Ġiet dawn huma żewġ elementi li kellmuk ukoll pereżempju fuq il-bżonnijiet personali tagħhom. Isma' jiena għandi dil-problema tista' tgħinni iva jew le. Titfiem il dak li jkun li jekk għandu problema tkun realistiku miegħu jekk m'intix kapaċi tagħmilha twieġ għid il dak li jkun isma' jiena se nipprova ngħinek imma ma tantx qed nara ċans li se ngħinek. Però f'elezzjoni Ewropea bħal din għandhom ikunu dawn il-temi, ejja ngħidu tal-gwerer sa ċertu punt nifhimha għandha l-xeħta internazzjonali. Imma l-affarijiet l-oħrajn li semmejt li ħafna drabi huma affarijiet personali, lokali ħafna, għandhom in-nies jivvutaw fuq dawn l-affarijiet. Ħanejlek il-għala. Għax l-aħħar mill-aħħar inti se tmur fil-Parlament Ewropew jekk tiġi elett. Mela. Jekk inti għandek problema ta' ħaddiema, pereżempju kien hawn il-problema tal-equal pay for job of equal value, xiġifieri. Jiġifieri għandek problema li inti jiena qegħdin fuq l-istess post tax-xogħol għax inti impjegat ma' xi ħadd, impjegat ma' ħadd ieħor
xi ħadd minna għandu paga differenti. Wieħed tal-kontrattur, pereżempju, biex niftehmu li ħorru tal-post. Sewwa, issa di problema li mhux ma' Malta biss, dina problema mal-Unjoni Ewropea kollha, tant li l-Unions Ewropej għamluha il-battle cry tagħhom. Tajjeb ħafna inti di ma semmejtilix mill-affarijiet bħala waħda mill-affarijiet li qed isemmu nies. Bad nibdew niftħu. Ġifieri inti se tmur u tibda u jgħidulek in-nies, għalhekk imbagħad minn personali mbagħad tibda tkabbar isma'. Din il-problema Malta issolvit għax se ssir liġi li issa kulħadd la qed nagħmlu l-istess xogħol nitħallsu l-istess. Imma mbagħad fl-Unjoni Ewropea m'għandikx din il-liġi, ġifieri din nagħmluha il-battle cry tagħhom. Bħala trade unionista ma taħsibx li din tajjeb ħafna li jkollok jekk jiena qed nagħmlu l-istess xogħol, ħanieħdu l-istess salarju, paga rispettivament tagħmel sens. Però ma taħsibx illi jista' jkun li tolli il-prezz il-kost tal-labor u allura l-kumpaniji ma jibqgħux kompetittivi pereżempju. Ma dejjem nġibu din l-iskuża għax jolla l-kost. Qed ngħidlek dak li jgħidu l-employers. L-employers mbagħad jollu ġeneralment tara jibdew meta inti titlob żieda jibdew jidulka se nżidu l-kosts. Sewwa issa l-kost il-qlieħ fl-aħħar mill-aħħar kumpanija x'jagħmel il-qlieħ. Issa, jekk kumpanija llum tagħmel miljun qlieħ u għadha tagħmel 800,000, ma tgħidx għamilt 800,000 qlieħ, tgħid għamilt 200,000. Issa, illum il-riżorsi umani saru qed naraw. Illum ir-riżorsi umani saru rari, speċjalment min huwa skilled. Qabel kien ikollok l-iskejjel ta' snajja għandek numru ta' nies electricians, għandek numru ta' nies welders, għandek numru ta' nies li huma skilled bis-snajja. Illum sfortunatament wara li għallaqna l-iskejjel ta' snajja daw il-ħaddiema ma dikx issibhom. Jiġifieri daw il-ħaddiem issa jekk trid tissib wieħed titħallsu. U dik hija r-realtà. Ġifieri inti meta inti qed iddaħħal ħaddiem miegħek huwa investiment. Għax fl-aħħar mill-aħħar il-produzzjoni tiegħu hija li min ħaddem jagħmlu sinju. Xi tfisser l-Unjoni Ewropea għalik? L-Unjoni Ewropea għalija jfisser grupp ta' pajjiżi li bdew bħala mezz ta' paċi wara t-tieni gwerra dinjija biex ma narawx iktar gwerer fil-kontinent Ewropew. Taqbel bil-mod kif żviluppat tul is-snin? Hemm postijiet fejn naqbel u hemm postijiet fejn ma naqbilx. X'inhu ma fejn ma naqbilx? Pereżempju li ma naqbilx jien li l-Unjoni Ewropea taħdem b'sistema fejn il-one size fits all. Jaħsbu li dak li hu tajjeb għal Ġermanja huwa tajjeb għal Malta. Meta r-realtà hija ħafna l-bogħod, aħna anke raħal bejn raħal u ieħor Malta, li hu tajjeb għal naħa t'isfel ta' Malta, forsi mhux tajjeb għal naħa ta' fuq ta' Malta. Sewwa, ma di hija waħda mill-problemi tal-Unjoni Ewropea. Kif tista' tkun miġġielda din? Jew x'għandhom jagħmlu l-MPs biex jekk inti tkun fil-Parlament Ewropew, x'tagħmel biex tiġġieled? Żgur li jiena qatt ma naħdem kontra Malta. Jien se niddefendi il-Malta. Ma di m'għandix taqsam mal-one size fits all. Imma inti meta jien se niddefendi l-Malta, xorta tal-one size fits all, għax jekk inti qed jittieħdu d-deċiżjoni x'inhi. Lil-Malta tajba l-Ġermanja, ma lil-Malta mhix tajba għaliha. Mhux tiddefendi trid tfiem, isma' dinha mhix tajba l-Malta. Pereżempju, il-surcharge ta' fuq il-vapuri biex jidħlu Malta. Ħadu konsiderazzjoni li aħna biex iġġib musmar u martell trid iġġibu minn barra, vapur, mhux tipproduċih. Kien hemm il-President tal-Kunsill Ewropew ftit tal-ġranet ilu li qal isma' toqgħodux taqbdu ma' dawn l-affarijiet, għandkom tħarsu lejn l-istampa l-kbira u taraw kemm Malta bbenefikat minn affarijiet tul 20 sena li għaddew. Inti kieku xi twieġbu? Ma jiena ħanidlek, jiena bħala ċittadin fl-aħħar mill-aħħar jekk jolaw l-affarijiet Malta jien se nħallas il-prezzoli. Sa jiena noqgħod ngħidu the bigger picture, x'inhi the bigger picture? Li l-Unjoni Ewropea qed tonfoq ħafna flus fil-gwerra u mhux fis-soċjal. U kien qed jirreferi għal fondi li ħadet Malta tul is-snin biex għamlet ċertu proġetti. Ir-realtà, hekk aħna se toqgħodu jollu l-prodotti, se jagħmlulna liġijiet biex jollunna l-prodotti tagħna. Naħħu sussidju minn hemm, naħħu sussidju minn hawn, jien hekk sħaddim tat-tarsna, jien minħabba t-tarsna, minħabba l-Unjoni Ewropea, trift il-ġob. Dik hija r-realtà. Issa anka jekk l-inqas wieħed li tilef ġob ħabba l-Unjoni Ewropea se mmur ngħidu maħares lejn the bigger picture, x'taħseb li se jgħidlek. U din hija l-problema tal-Unjoni Ewropea, l-problema tal-Unjoni Ewropea li ħafna deċiżjonijiet burokratiċi li jittieħdu ma jagħtux każ l-element uman il-min se jafġu, min se jweġġu. X'inhu jdejqek f'din il-kampanja elettorali li qed issir bħalissa?
sorry, emmara li dejjaqni f'din il-kampanja elettorali hija il-mibeda politika. Ħankun ċar, jiena ma nistax, ma niflaħx għal xi ħadd Malti bħali li jrid jagħmel gwerra kontra l-Maltin. Jiena qas Malti li jrid jagħmel gwerra kontra barrani, ma naċċetta, aħseb wara Malti li jrid jagħmel gwerra lill-Maltin. U da jagħmilhom minn qatt ma ħabbat il-bibien. Għaliex, għax inti meta tħabbat il-bibien, jiena pereżempju meta nħabbat bib, ma noqgħodx nagħti każ għax dak laburist u dak nazzjonalist, kulħadd laqani, kulħadd kellimna, kien hemm min qal li ma naqbilx miegħek, għandek kull dritt, sinjura ma taqbilx miegħi, għandek kull dritt, imma li ngħid li isma' għax ma taqbilx miegħi nagħmel gwerra kontrik, meta aħna pajjiż u din, aħna pajjiż żgħir, kulħadd jiġi minn xulxin. Kultant hija parti mir-retorika u min-narrattiva ta' kull min joħroġ għall-elezzjoni tal-partiti kollha jgħidu kif inhi jintuża dan il-kliem mill-ġiex naħat f'elezzjonijiet differenti. Ma jien qatt ma smajt il-Partit Laburista xi ħadd mill-Partit Laburista jgħid li jrid jagħmel gwerra lil Maltin ta'. Jiġifieri sal-lum, forsi żbaljat, issa fil-Partit Laburista inni 44 sena. Sal-lum qatt ma smajt li xi ħadd qal li nagħmlu gwerra lil Malta. Qatt ma rajt MP Laburist li mar jagħmel ħafna riżoluzzjonijiet kontra Malta. Qatt ma rajthom dawn l-affarijiet u fl-aħħar mill-aħħar jekk jaqa' l-aks fuq Malta, taħseb li se jbagħtu l-Laburisti biss. Jekk jaqa' l-aks, kulħadd se jbagħti da mhux se jgħid isma' lill-Laburisti jbagħtu ta' ma n-nazzjonisti ma jbagħtux. Temmen f'aktar integrazzjoni tal-Unjoni Ewropea jew le? Aktar integrazzjoni tal-Unjoni Ewropea. I have an open mind fuqha, għax integrazzjoni tal-Unjoni Ewropea x'aħna ngħidu t-tassazzjoni. Tista' tkun waħda minnhom. Hemmhekk le. Mekle. Le. Imma nieħu case by case. Fejn tkun lesti taċċetta? Tassazzjoni? Le, l-integrazzjoni. L-integrazzjoni jien naf f'dan il-każ fuq drittijiet tax-xogħol. Drittijiet ta' health and safety. Daw l-affarijiet. Drittijiet fejn għandu x'jaqsam il-ħaddiem. Fejn ikun hemm iktar għajnuna soċjali. Lil żgħir, lil pensjonanti. Mek naqbel magħhom. Ma mbagħad li tiġi tgħid li isma' jiena t-tassazzjoni se nagħmilha għal kulħadd l-istess, sorry. Not all. Lejn l-aħħar, għaliex il-poplu fit-8 ta' Ġunju għandu jivvota lill Partit Laburista fl-elezzjonijiet Ewropej u ovvjament anke fl-elezzjonijiet tal-Kunsill Lokali? Ara, il-Partit Laburista qiegħed joffrilek l-aħjar. Għandek programm li tista' tarah u qed joffrilek il-punti tiegħu. Imiktar minn hekk, il-Partit Laburista mhux jgħidlek li se jagħmel gwerra kontrik. Mhux qed jgħidlek li nnonsu fil-flus soċjali biex narmaw għall-gwerra ma' pajjiżi oħra. Ħadd mill-Partit Soċjalista l-SND, l-ebda segretarju ġenerali mill-SND. Is-Soċjaldemokratiċi l-SND, Social Democrats, li aħna Partit Laburista parti minnu. Ma qal bħalma qal is-segretarju ġenerali tal-IPP li aħna rridu narmaw biex inkunu the biggest bully on the block biex inkunu ikbar minn Putin. L-aħħar mill-aħħar il-gwerra kif dejjem qed jiena paċifista, il-gwerra ma tagħmel ġid lil ħadd u tweġġa' lin-nies. Għalhekk dak li jkun għandu jivvota lil Partit Laburista għażgur joffrilek is-serħan tal-moħħ. Jasmine Marshall, kandidat tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet Ewropej ta' 8 ta' Ġunju, grazzi ħafna li kont miegħi il-programm Ras Imbras, il-programm mit-tnejn sal-ġimgħa fit-3 ta' war nofsinhar, fis-6 u nofs ta' filgħaxija u ssibuna wkoll fuq YouTube. Nsemmilkom.